Fl-aħħar jiem il-Union tal-Allima l-MUT ippubblikat studju illi minnu joħroġ kif meta pajjiżna ġie biex idaħħal is-sistema tal-kulleġġi ma saritx biżżejjed konsultazzjoni mal-Allima. Minkejja uffiċjali ewlenin tal-Ministeru tal-Edukazzjoni provaw jiskreditaw dan l-istudju, waqt Breakfast News l-eks dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni Carmel Borch iddefenda x-xogħol li sar fuq dan l-istess studju. Flimkien mal-President tal-MUT Kevin Bonello, Carmel Borch tkellem ukoll dwar kif kellha ssir konsultazzjoni vera mal-Allima. 80% tan-nies illi rispondew għas-survey illi huwa sempli rappreżentattiv ħafna qed jgħidu isma' li konsultazzjoni ma kienx. U l-Allima qegħdin jiklemjaw biħġarhom li dawn kienu laqat ta' pseudo dialogu fejn prattikament jimmort b'aġenda lesta u allura qed ta' parsi nisimgħu imma fil-fatt qed immur lura inkompli bl-aġenda tiegħek. Issa l-problema hija l-konsegwenza ta' dan is-sentiment. U toħroġ ukoll minn riċerka li għandek persentaġġ qawwi ta' Allima li ma jħossuhomx parti mir-riforma. Kevin Bonello qal li din il-frustrazzjoni ma taffettwax biss lill-Allima. Meta inti għandek il-ħaddiema u l-edukaturi li forsi mhumiex daqstant qed iħossuhom qed naturalment se jkollok effett anke fuq it-tfal. Carmel Borch jgħid ukoll li kif joħroġ mill-istudju bil-kulleġġi l-Allima spiċċaw f'sitwazzjoni fejn inqabdu fin-nofs bejn żewġ sistemi ta' tagħlim. Tagħmel xogħolok fid-diversità fil-klassi, però mbagħad għandek il-kurrent ieħor ta' preskrizzjoni ċentralizzata ta' sillabu, ta' numru ta' lezzjonijiet marbutin mas-sillabu, ta' outcomes marbutin ma' kull lezzjoni.